Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija waħda fit-tun u li tpoġġi lill-pazjent fiċ-ċentru. Dan apparti li bbażata wkoll fuq dak li qed jimbuttaw il-qudiem il-professjonisti. Kien għalhekk li f'nofs kampanja elettorali. Alex Borg flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Waqt din laqa, Alex Borg spjega kif il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur huma mifrux mhux biss fuq l-infrastruttura ma anke fuq in-numru ta' ħaddiema. Il-President tal-Assoċjazzjoni stqar li apprezza ħafna il-fatt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista stab il-ħin biex jiltaqa' magħhom matul dan iż-żmien tant impenjattiv. Alex Borg stqar li s-saħħa mentali hija ta' priorità għall Partit Nazzjonalista u semma il-pjanijiet għal Park Nazzjonali tas-Saħħa f'Selbourne fejn fost oħrajn Fort Campbell se jkun hemm mhux biss open spaces imma anke spazju li jfoka fuq il-well-being u jtaffi il-problemi tas-saħħa mentali. Il-President tal-MAM jispjega li din hija xi ħaġa verament pożittiva u li għandha tingħata priorità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-isfida tal-workforce f'dan is-settur fejn semma l-proposta ta' żieda fl-istipendju għal dawk kollha li jistudjaw xi suġġett relatat mal-health science. Fl-ewwel mitjum jiġi diskuss pakkett finanzjarju għal ħaddiema. Il-5-year tax bracket lil dawk il-professjonisti li jirritornaw lejn Malta u kif b'mod temporanju jelimina l-ispejjeż relatati ma' work permits u visas għal ħaddiema f'dan is-settur. Dwar dan Patrick Sammut qal li l-problema ta' manpower hija waħda reali. U hemm diversi ħaddiema li qed imorru jaħdmu mas-settur privat mhux biss għal raġunijiet finanzjarji imma anke minħabba kundizzjonijiet aħjar. Stephen Spiteri, Ian Vassallo, Rejgat u Paul Mazzola tkellmu dwar l-importanza li jitnaqqas il-pis minn fuq Mater Dei permezz ta' sptar ġdid fit-Tramuntana u ieħor f'Għawdex flimkien mar-rinnovar tal-Pawla Hub fi sptar. Issemma wkoll li t-tisħiħ taċ-ċentri tas-saħħa ewlenin biex joffru kura urġenti u minor procedures fl-istess post. Il-President tal-MAM jgħid li jaqbel ma' dan hekk kif il-kura primarja hija il-backbone ta' dan is-settur.